realizzajna li żdidiet din id-darba kienu se jkunu pjuttost qawwi, speċjalment dawk iż-żdidiet li kumpaniji ta' assikurazzjoni ħallsu sena wara l-oħra dak li ngħidulhom ongoing cost. Fil-fatt għall-kumpaniji ta' assikurazzjoni żdidiet huma madwar 30% fis-sena. Hawn netwerk pjuttost kbir ta' aġenti u intermedjarji jaħdmu f'Malta. U dawn iż-żidiet ġifieri joqtu lilhom ukoll, ġifieri prattikament iż-żidiet kienu across the board. U allura qed naraw li kien hemm FSA ikollha bżonn ir-riżorsi neċessarji biex fl-aħħar mill-aħħar ikollha dak li hemm bżonn biex Malta kif ukoll is-servizzi finanzjarji kollha ġo Malta iżommu l-istandard li s'issa dejjem żammejna. Kif għadna żidiet mhumiex żgħar, ġifieri mhumiex żidiet li wieħed jistgħid magħhom taħt it-tabid. Illum kumpanija tal-assigurazzjoni toqgħod attent x'deċiżjoni tieħu u mhuwiex faċli li taqbad u tgħid isma' jien għandi żidiet fl-ispejjeż u żieda fit-tariffi tal-MFSA hija żieda fl-ispejjeż u allura naqbad u ngħaddi din iż-żieda lill-konsumatur.